13 sena ilu l-proġett Children's Dreams beda billi 100 tifel u tifla kellhom ir-rigal li tantx għal-miliet. Illum dan il-proġett kompla jikber u l-lista ta' rigali u xewqat li għandhom it-tfal li għal xi raġuni oħra mingħajr din l-inizjattiva jistgħu jispiċċaw bla rigal għal-miliet tela tal-1600 ħolma. Il-fundatur ta' Children's Dreams, Lina Pecorella, qalet li dan il-proġett suċċess ġie adattat f'Malta mill-Litwanja. Id-direttura l-kura alternattiva fih dan l-FSWS, Remenda Grek, qalet li kieku ma tkunx għall-ġenerożità tan-nies dawn it-tfal jispiċċaw bla rigali. Sostniet li s-sena l-oħra kienet waħda rekord u f'24 siegħa mill-ftuħ tal-inizjattiva kienu ttieħdu r-rigali kollha minn nies li ridu jaqtaw xewqet it-tfal. L-FSWS taħdem ma' firxa wiesa ta' realtajiet diversi familji fil-komunitajiet li għandhom it-tfal, kif ukoll tfal li qegħdin f'kura alternattiva u allura ma jirrisjedux mal-familja bioloġika tagħhom. U allura dawn huma tfal kollha li matul il-ħidma tagħna matul is-sena sħiħa aħna niltaqgħu magħhom id-diversi professjonisti fih dan l-FSWS u nsiru nafuhom iktar mill-qrib lilhom u lill-familji tagħhom. U nafu li kieku ma tkunx għall-ġenerożità ta' ħafna nies, possibilment jaf illi il-miliet tagħhom mhux ħajkun sabiħ bħalma forsi aħna nimmaġinaw illi jkun sabiħ ta' kull tifel u tifla. Il-kap eżekuttiv tal-FSWS Alfred Grixti qal li l-fondazzjoni tajn lil dawn it-tfal matul is-sena kollha, imma qal li fi żmien il-miliet toħroġ b'din l-inizjattiva biex it-tfal ikunu jistgħu jaqtaw xewqithom. L-appell huwa biex il-weda titwettaq u tissarraf. Ġeneralment, prattikament jissarfu imma dejjem jibqalek dak in-numru li s-success rate ħanajdilha hija ta' xi 95%. U b'xi mod jew ieħor imbagħad dak li jkun jonqos minn hawn minn hemm nagħmluha wkoll. Però qed nappellaw biex min niwiet iżomm il-wieda mhux miegħi, mhux ma' remenda, mhux ma' dawk it-tfal li aħna qed ngħidulhom diġà isma' dik ħadd tiġi għandek dik ix-xewqa li għandek ħadd titwettaq. Kull min jixtieq jaqta' waħda minn dawn l-1600 ħolma jista' jidħol fuq is-sit ta' Children's Dreams.